Jiena l-ewwel kuntatti li ġejt mal-ħajja Powders nista' ngħid li kienet għadha bla ħajja. F'liema sens? Għax kien jisimha Għawdex. Kienet gazzetta, ma kienitx rivista. U da qed ngħid 55 sena ilu fil-bidu tas-sittinijiet. U propju għaliex konna s-seminarju anke bħala interni kienu jġibulna din il-gazzetta l-min jixtieq jixtrija. Ma tantx kellna possibilità li nixtru gazzetti oħrajn, imma din kienet waħda li kienu joffru ilna min jixtrija. U kien jisimha Għawdex. Sintendi, iż-żmien jibdew jinbidlu ftit ftit, sar editur ġdid Dun Nikol Kawki jekk konna nsibuh li mbagħad sar isqof, u anke ta' l-ewwel format ta' rivista ma ħallijiex bħala gazzetta. U propju f'idejja għandi l-ewwel forma tagħha, format skejken għalhekk kien ta' skabbli, imma dan kull madam 9 xhur jew 10 xhur. Għax imbagħad immedjatament huwa laħaq isqof u minn dak iż-żmien baqgħet anke tieħu formati oħrajn differenti. Tiżdied fil-format, tiżdied fil-kwalità, anke fil-kontributuri, però għal-bidu kienet ir-rivista nistgħu ngħidula tas-seminaristi. Infatti l-isqof Kawki kellu premura li s-seminaristi anke jagħmlu taħriġ f'dak li huwa stampar, medja, li aħna niġu f'komunikazzjoni permezz tal-kelma miktuba. U allura kien hemm The Student, grupp jieħu ħsieb The Student, u grupp ieħor jieħu ħsieb il-ħajja Powders. U dan kompla mbagħad sintendi għal ħafna żmien. Imma ma kienx possibbli li s-seminaristi jibqgħu huma. Dejjem kien hemm isa hekk id moħbija imma kienet qawwija ħafna ta' Don Anton Sultana, ma nistax ma nsemmux, kemm fis-seminarju, kemm meta sar saċerdot u anke meta reġa' ġie lura mis-safar. U qatta ħafna żmien propju f'dan ix-xogħol tal-istampar tal-ħajja Powders. Aħna illum veru għaddew tant snin, il-ħajja tal-bniedem isa dvarja, hekk ukoll il-ħajja tal-ħajja Powders dvarja. Issa jalla dvarja wkoll għalli ġej fis-sens li jkun hemm anke ekku dana iktar kontributuri bħala Arrejjan, għax jiena nikkonsidra l-istess Arrejjan minn tal-ewwel li huma kontributuri għar-rivista barra l-kontributuri l-oħrajn. Allura dan huwa importanti li nawgura ħalli ġej. Jiena kont l-ewwel kontributur minn tal-bidu għax kont naqran. Però mbagħad bdejt nagħti semi wkoll billi nagħti xi artikli qabel kienu forsi ma tantx kienu spiss, però mbagħad dħalt iktar b'mod regolari. Jalla dan l-isforz li sar dawn il-ġranet fejn il-ħajja Powders ida tfakkar l-elf ħarġa jagħti spinta iktar, spinta kemm dawk li huma involuti fil-qrib, li huma interessati li jkomplu jgħinuha biex anke tiżviluppa u anke spinta f'dak li huwa Arrejja, mod partikolari Għawċin, imma nafu li l-futur jiddependi mill-preżent. Jalla jkun hemm oħrajn millum id-dinja ħejju għal dawk li għadha pitada se jkunu jistgħu jagħtu x-xogħol tagħhom biex din ir-rivista li għadda tant snin minn fuqha tkompli sejra għal-futur u anke tistoktan biex tibqa' għal-ġejjieli.